Meta kien intervistat mir-radju tal-Knisja l-RTK, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li Malta għandha tkun ċentru ta' salvataġġ għall-immigranti. Fi kliemu Malta hija arx kejkna, iżda għandha ħafna baħar. Jiena nemmen il-territorju tagħna terren l-art hija ċkejkna. Tal-baħar huwa kbir. Il-proposta tiegħi illi aħna nkunu minn ta' quddiem illi ġol Ewropa nitkellmu bleħen sot u ċar. U ħanamilha anka fil-ġranet li ġejjin meta hemm is-summit Ewropew illi ħanattendi. Illi fil-waqt long term plan illi ninvestu, Malta fost l-oħrajn għandha tara kif tagħmel biex tixpruna tkun ċentru ta' salvataġġ. Skont Delija jfisser li l-immigranti jibdew jiġu f'Malta ferm aktar ta' spiss għaliex pajjiżna jispiċċa responsabbli tas-salvataġġ. Id-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista dwar l-immigrazzjoni segwi dak li għamel fil-jiem li għaddew meta ltaqa' mal-kaptan tal-MV Lifeline li jinsab mixli li kiser ir-regoli marittimi internazzjonali. Dan meta uża l-vapur fl-ibħra territorjali Maltin meta mhux irreġistrat u ma kellux liċenzja minn Transport Malta. Fuq l-adba tal-qorti Delija mhux tal-iltaqa' mal-kaptan iżda taħ appuntament biex jiltaqa' miegħu matul il-jum u għażiet jifraħlu għax-xogħol li kienet jagħmel. F'Ġunju li għadda l-kaptan tal-MV Lifeline daħal f'Malta b'aktar minn 200 immigrant li l-biċċa l-kbira tagħhom diġà tqasmu bejn qatt ta' pajjiżi Ewropej. Dan il-każ wassal biex il-Gvern Malti jżomm sod u bl-approvazzjoni tal-Unjoni Ewropea waqqaf l-MV Lifeline u żewġ vapuri oħra simili milli jkomplu joperaw minn Malta. Il-Gvern Malti bl-appoġġ tal-Kummissjoni Ewropea sostna li l-vapuri kollha li kienu qed joperaw mill-Mediterran, inkluż dawk ta' qdiet mhux governattivi, għandhom jirrispettaw il-liġi u ma jostakolawx l-operazzjonijiet li kienu qed iwettqu il-gwardji tal-Kosta Libjana.